Hello, tfal, kif intom? Is-sena tajba. Jina mhux ħażin, grazzi. U dis-sena ħanżom kelmti u pas-sena l-oħra ħanaqralkom siltiet mill-kotba ġodda li ħarġu ftit ta' xhur ilu. Miegħi għandi dal-karattru famuż wis Lupu Lupetto. Hello, Lupu Lupetto, kif inti? Illum għandu ħwejjeġ differenti Lupu Lupetto hija il-Bart. Allura għandu l-barnuża u għandu l-flok tax-xitwa u anka wkoll għandu din l-inċirata sabiħa mezz bil-ħodd u bil-boots u b'kollox, hux vera, imma dan Lupu Lupetto fil-fatt sar għandu ħafna ħwejjeġ minn fejn tistgħu tagħżlu u tlibsuh u anka lill-ħabiba tiegħu Lupa Lupetta. It-tnejn li huma għandhom ħafna affarijiet sbieħ x'nistgħu innibsuhom biex noqogħdu nilagħbu bihom u anke nirrakkuntaw l-istejjer tagħhom kif ħanamlilkom issa jiena. Fil-fatt, illum għandi ppreparata għalikom din l-istorja. Lupu Lupetto iħobb is-siġar. Nispera li intom tħobbhom ħafna s-siġar ukoll. Jiena nħobbhom ħafna s-siġar. U da-Lupu Lupetto li għamel ħanurikom ftitek qabel nibda. Jaqbad il-weraq li jkunu waqgħu mis-siġar u hekk joqgħod jagħmilhom qisu f'album. Joqgħod iwaħħalhom it-tejp u jikteb x'tip ta' werqa hi biex jidejjem iktar jitgħallem fuq is-siġar. Imma issa Klerri daqshekk ħadd paċ u naħseb li tajjeb li tibda taqra. Lupu Lupetto jħobb is-siġar. Kien hemm darba lupu li kien iħobb is-siġar. Kien jaf kull siġra fil-foresta u kien isellimilha waqt li jkun qed jippassiġġa. Iktar minn hekk kien iħobb jintefa' taħt xi siġra u jammira l-weraq jibdel il-kuluri. Dan kien Lupu Lupetto. Għodwa waħda, Lupu Lupetto kienet ifittex it-tut fil-foresta meta f'daqqa waħda ħalqata ta' ħajtu. Qudiemu kien hemm ħofra daqsix. X'waħda din? Beda risaq leha għax rid jara x'kienet. U bum! Spiċċa f'ħofra oħra. Hawn x'qed jiġri? Kedbet fil-waqt li qam bil-wieqfa fejnhom is-siġar. Kien dak il-ħin li ra mhux ħofra waħda, imma 20 waħda. Kull imkien frejjem qaċtin u weraq manfex. Xi ħadd kien qala s-siġar u għamel ħerba sħiħa. Ma jistħilx ukoll. Lupu Lupetto poġġa fuq zokk ta' siġra maqtuha. Kellu ħafna dwejjaq u kien irrabjat ukoll. Min kien għamel dak kollu? U għaliex? Fi triqtu lura, Lupu Lupetto waqaf ħdejn l-orsijiet. Kienu qed jiżiraw il-ħxejjex fil-ġnejna tagħhom. Xi ħadd qaċċat is-siġar fil-foresta? Qal Lupu Lupetto. Mhux intom hux? Ma tarax, wieġbu Papa Ors, is-siġar huma d-djar tal-asafar, tal-insetti u l-faqqieħ. Is-siġar jiservu ta' dell biex aħna nistkennu taħtom f'ġurnata sabiħa. Komplet Mama Ors. Is-siġar ħodol u sbieħ, qal ċkejken Ors. Ftit wara, Lupu Lupetto għadda minn ħdejn grupp ta' kasturi. Xi ħadd qed iqaċċad is-siġar. Xi ħadd qed iqaċċad is-siġar? Iva. Aħna Lupu Lupetto nirrispettawhom is-siġar. U s-siġar li nkunu żrajna għandna bżonnhom. Kulħadd jaf kemm huma prezzjużi s-siġar? Qabel ieħor. Bis-saħħa tagħhom ikollna arja friska. Żgur. Imma xi ħadd qed joħodha kontra s-siġar, qal Lupu Lupetto suspettuż. Tajta l-infittxu. Lupetta u s-Sinjorina Jħeti kienu qed jgħumu bil-kwiet fix-xmara. Lupu Lupetto resaq lihom u qalilhom: xi ħadd qed jaqla s-siġar. Għalli jista' jkun mhux intux, titi. Forsi rrabjajtek xi waħda kbira u għandek il-wiċċ takkuża, splodiet Lupetta. Inti x'tagħmel inti, għas-siġar ħlif li tammirhom?
U lupu lupettu baxxa rasu u daħal f'qoxortu. Ħabibtu kellha raġun. Imma din id-darba kien se jagħmel xi ħaġa żgur. Billejl, lupu lupettu intasab taħt siġra, lest biex isolvi il-misteru. Kien se joqgħod ħassa mal-foresta l-lejl sħiħ, ma kemm laħaq ħaseba li ma marriċ għajnu bih. Għajmuh il-vuċijiet irqaq taħlejja qżar u strambi. Dawk, skur qed noħloq. Malli semgħuh, il-ħlejqiet twerru u daħlu qalb l-arbuxell. Ejjew lura jgħat il-kap, dal-lupu jista' jsalva l-foresta. Tafu min qed iqaċċad is-siġar, staġeb lupu lupettu. Ejja magħna u tara. Ħadu lil-lupu lupettu fil-qalba tal-foresta. Wara siġra tal-Prinjol kien hemm magna mostruża, kienet qed tqaċċad u taqla s-siġar bla doċċ. Brabi jagħmel ma bħala, lupu lupettu ġera qudiema biex iwaqqaf il-massakru, imma il-pinzetta ġiganteska qabditu u ġarritu lejn trakk. Is-saqaf infetaħ u bum! Lupu lupettu twaddab għal isfel u spiċċa priġunier. U jien se nieqaf hawn. Dik hija biċċa mill-istorja ta' lupu lupettu jħobb is-siġar, nispera li tkomplu taqrawha ħalli tiskopru ftit dan il-misteru, dan ir-raġel ħażin li qed iqaċċad is-siġar fil-foresta tal-lupu, ħalli taraw jekk wara kollox lupu lupettu hux se jirbaħlu. Intom x'taħsbu, Mill-bqija l-appell tiegħi huwa biex tibżgħu għas-siġar, tibqgħu tħobbu s-siġar. Is-siġar importanti, jagħtuna ħafna affarijiet li għandna bżonnhom fil-ħajja. Sewwa, mela, tinsewx is-siġar ħbieb tagħna u aħna għandna bżonnhom. Ciao ciao!